poplu ġdid li ġbar, natu kull ima wixandru sultan tas-sema. Kodbam azza nisimaw, tkellim nallum fiskir, il-kelma tijek tkun id-daw li keċid l-amin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Atini widen mulej u eġibni, salva l-qaddej tijek li jittama fik, inti Alla tijej ħenna lija mulej, għax li l-kinajat il-ħin kollu. Ħuti, ejjew nar fuħtijitna, biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inoxira, narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Inti li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Il-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Richard Aquilina. O Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien fil-ħfemit kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamil il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, aħna għamilna il-qalb minħabba fikom u l-fidi tagħkom fin-niket u d-tbatija tagħna. Issa ngħixu għax intom sħaħ fil-mulej. Kif nistgħu niżżoħħar lill-Alla għal dan il-ferħ kollu li għandna minħabba fikom quddiem Alla tagħna. Lejlu nar nitlob fuq li nitlob biex nara lil wiċċkom u ntemm kull ma jonqos fil-fidi tagħkom. Mhux li kienu Alla nnifsu missierna u Sidna Ġesu Kristu iwittulna triq għal għandkom. Jalla l-mulej ikatrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd, l-istess bħalma aħna nħobbu lilkom, ħalli jqawwilkom qlubkom u jkollkom qdusija bla għajb quddiem Alla, missierna, għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Imlina mulej bit-tieba tiegħek, imlina mulej bit-tieba tiegħek. Int traġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin, 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum ħenna l-qaddejja tiegħek. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Imlina mulej bit-tieba tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja.
Isru u kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: isru mela għax ma tafux il-jum li fih jiġi siedkom. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf bliema sara tal-lejl ser jiġi l-ħallil, ma kienx jisar u ma jħallihx min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Intom min tgħidu li huwa l-qaddej fidilu għaqli? Minu dak li s-sejt li qiegħdu fuq niesu biex jagħtihom jieklu fil-ħin? Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jaqdi dmiru. Tassew ngħidilkom li jafdalu ġidu gollu fidejh. Iżda jekk dak il-qaddej ħażin jibda jgħid f'qalbu sidi jiddawar ma jiġi u jaqbad u jisawwat l-isħabu l-oħra u jiekol u jixrob mas-sakra nazzi, sid dak il-qaddej jasal f'jum li hu ma jkunx jistennih f'sija li fija jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih li ħaqhom in-nies ta' wiġbieħor. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżiż dinja waħda mill-paraboli ta' Ġesu li permezz tagħha Ġesu jrid jurina li qed ngħixu ir-responsabbiltajiet li aħna l-koll għandna. Kulħadd għandu r-responsabbiltà tiegħu. Minu saċerdot, minu raġel miż-żewġ, mara miż-żewġa, kulħadd l-istat tiegħu. U allura għandna ftit jew wisq responsabbiltà. U allura xi wħud jistgħu jkunu kbar u oħrajn jistgħu jkunu żgħar. Issa x'inhi r-responsabbiltà li aħna għandna, irridu nippruvaw ngħixuha b'fedeltà. X'jiġifieri? Billi nagħmlu dak li aħna mitlubin nagħmlu. Aħna bħala insara. U allura jekk le allura ser insiru għaddejja infidili bħal dak tal-parabola li jirċieva kastik aħrax mingħand sidu meta dan irritorna u sabu jagħmel il-kontra ta' dak li kien talab minnu. U allura kemm nistgħu eżis nitqarqu fil-ħajja aħna wkoll nistgħu nitqarqu. U ħadd mhu meħlus minn din ir-responsabilità u dan ifisser li rridu nassu aktar fuqna infusna. Għalfejn? Ħalli ma niġġarfux u ma morrux mal-kurrent tal-ħażen. Għaliex għax Ġesu stess fis-siena feqqalinna u fetħinna għajnejna wkoll. Għallinna min mhuwiex fidil fl-affarijiet iż-żgħar lanqas huwa fidil f'affarijiet il-kbar. Mela kemm hija ħaġa sabiħa, mhux ngħid din ma fiha xejn u b'daqshekk x'fiha. Min mhux fidil fil-ftit, laqqas huwa fidil fil-wisq. U jekk inti fl-affarijiet iż-żgħar m'intix kapaċi trażża lilek innifsek, aħseb wara f'affarijiet kbar x'ħad tagħmel. Allura x'ħan nagħmlu? Nitolbu l-mulej għalfejn biex jagħtina l-grazzja li ngħixu dejjem b'fedeltà lejh. U jekk ngħixu b'fedeltà lejh, iva, nkunu kuntenti aħna u jkunu kuntenti ta' madwarna. Bil-wieqfa. Il-mulej ħeġġiġna nisru nitolbu biex meta jasal il-arus isibna lesti u nidħlu miegħu għall-festa tat-tieġ ta' dejjem. Aħna u nistennewh jiġi, nitolbuh ngħidulu:
ejja mulej Ġesu u ibqa' magħna. Alla għażel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex iħawwat lil qawwija. Għamel mulej li l-Knisja tara fis-salib il-vera qawwa ta' Alla nitolbu. Fuq din l-art Ġesu lanqas biss kellu fejn imit rasu, mulej għallem lil bnedmin jagħmlu użu tajjeb mill-ġid ta' din id-dinja filwaqt li jżommu dejjem quddiem għajnejhom il-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Mulej li qiegħed tistennina wara l-mewt, qawwi lil dawk li qegħdin imutu u farraġhom bit-tama tal-laqgħa tagħhom miegħek nitolbu. Kristu għalinna inkunu attenti għas-sinjali tal-miġġa tiegħu. Ejn mulej lil dik il-komunità nisranija li tkun bħal għaddej fidil u għaqli tal-Vanġelu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. U Alla missier ibnek marqabilna iħejjinna post għal dejjem miegħek fis-sema. Għatina li ngħixu tajjeb fuq din l-art biex inħejju ruħna ħalli meta jasal il-waqt niġu noqogħdu għal dejjem miegħek fil-ġenna fejn inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Inti mulej b'sakrifiċċju wieħed magħmul darba għal dejjem, ksibt għalik poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kont twajjeb mal-Knisja tiegħek, waqt hija d-doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukullhom kien roddulek ħar bi Kristu Sidna. Inti ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u għedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fisem ibnek jaħkem fuq l-ħlejja kollha u jifaħrek bla għeda fl-emejja l-kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu
inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nagħbrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nagħbrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkoppa timil kull irsin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bi ibnek fdina u talqgħu minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mal-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfiet bil-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tibat talb u x-xewqat ta' dil-familja li inti rita tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien itax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bejn titfawar id-dinja b'kull ġid.
بكريستو مع كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jgħinna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnobietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi li tħares lejn dnobietna. Iżda ħares lejn il-firda, għatija slim u l-għaqda li inti tfija, tgħix fis-santa Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix ieħor saf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Isem ta' Kristu.
joġobkom bil-biqfa. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, waħfirli, Signor Alla. Nitolbu. Ħenna lina mulej watina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek kamil li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.